Hija attività tajba ħafna biex nibdew is-sajf, proset li jenta li għażel dal-post. Illum ħankun qed niltaqgħu ma' Norbert Buġejja. Norbert huwa poeta, kiteb ibliet u Stay Fairy Tale Stay. Għandu wkoll xogħol akademiku pubblikat ma' Routledge, skużani ma nsejt it-titlu. U jaħdem fl-Università ta' Kent. Ħajkun qed intervista Albert Gatt, nista' nħalli f'idejhom sabiex imexxuna. Ħajkun jgħat jaqraw kol xi poeżiji għall-ewwel darba u wara min irid tistaqsi xi mistoqsijiet għas-soltu f'idejkom. Ħadkun serata informali ħafna jiġifieri tot tiddejqux tintervjenu. Grazzi. Jiena Norbert ftemna li vera nżommu informali ħafna u laqas ftemna x'ħin ħajn qraw il-poeżiji u kif hux fatta, ġifieri x'ħin indejqu jibda jaqra. Naturalment Norbert għandek id-dritt li żomm siket. Però dak kollu li tajt ħajintuża kontrik. Sawa? Le, jiena naf li Norbert illejla se jaqra xi xogħlijiet ġodda, però xogħlijiet li jiena ġew fidejja literalment dil-ġimgħa. Però bħal ħafna minnkom ix-xogħol li jiena familjari miegħu ta' Norbert huwa l-iktar bliet. U allura l-ispunti li se nieħu għal dil-parlata biex ngħidlek huma minn hemm. Bertata fil-fatt hija xi tnej insertajna. U l-ewwel ħaġa li nsaqsik hija din, jiena meta naqra il-poeżiji fi bliet, l-iktar ħaġa waħda mill-affarijiet li jolqtuni mill-ewwel hija li kull waħda hija rakkont. U hawnhekk nittama aktar qudiem nidħlu f'affarijiet bħal ir-rwol tal-memorja u x'nafina, ma il-fatt illi kull poeżija jew kważi hija rakkont, ġan ninsaqsi l-ewwel qabel kollox inti bħala poeta tħares li kien nifsek bħala rakkontatur, bħalma kienu l-bards pereżempju. Hemm diversi naħseb, grazzi l-ewwel nett tal-ija tal-li ħan nitkellmu. Jiena naħseb li hemm diversi aspetti ta' kif wieħed speċi jiddeskrivi kemm l-impuls li tikteb forma ta' rakkont u kemm il-poeżija meta tieħu l-forma ta' rakkont x'inhuma l-implikazzjonijiet. Jiena tinteressani ħafna l-kitba lirika arbija, u l-kitba narrattiva, l-poeżija narrattiva allura. U tinteressani ħafna l-poeżija narrattiva li kienet tinkiteb anke fl-Islamic Golden Age, bejn is-seklu 8 u s-seklu 12 u 13 wara l-era komuni. Jiġifieri naħseb li kont influenzat ħafna minn hekk. Però nħoss li l-poeżija fiha element ta' epistolarju, element ta' djarju. Jiġifieri li jien dejjem emment li fil-fatt jien qatt ma żammej djarju, jiġifieri djarju fis-sens litterali tal-kelma. Dejjem ktibt il-poeżija. U minn barra l-poeżiji li hemm pubblikati fil-bliet hemm ħafna iktar poeżiji li pjuttost nikkwalifikhom bħala noti djarjistiċi. U dawk il-poeżiji li hemm fil-bliet għażilthom għax ħassejt li għandhom forsi iktar valur liriku għalihom. Jien dejjem naqqat in-narrattiva mal-lirika. Narrattiva, l-lirika, s-simbolizmu, l-metafora, ġbija, naħseb dawn huma l-aktar 5 aspetti tal-poeżija li impoġġi attenzjoni fuqhom. Hija rakkont anke għal raġuni li meta esperjenzajt ħafna mill-poeżija li ktibta f'kuntesti li mhumiex Maltin. U f'kuntesti urbani li mhumiex Maltin, u ħafna drabi f'kuntesti ta' belt urbana li hija marittima wkoll. U il-rakkont joħroġ mill-fatt li niltaqa' ma' nies, u n-nies li tqajt magħhom f'dawn il-bliet Cadiz, Alexandria, Tangier, Ruma, Malaga, Istanbul, Beirut, Tripoli. Il-poeżija tispiċċa tirrakkonta minħabba li tħoss li trid tibda minn stadju fejn ħajfhimha kulħadd. Ġien nipprova nikteb poeżija li tirrelata. U poeżija li tibda iva kultant minn premessa kważi simplistika. Jiġifieri l-impatt immedjat tad-dera ta' persuna, pereżempju, l-impatt immedjat tad-dera ta' ħajjat ta' 99 sena li għajx Malaga u li huwa minn Tangier.
tibda tirrakkonta minħabba li il-ħajja jiena nħoss li minkejja li ħafna drabi il-poezija hija akkużata li tikkomplika l-ħajja, jien naħseb il-poezija hija dak l-ispunt illi jwedna lil ħajja mhix se tikkomplika ruħha iktar milli. U naħseb illi r-rakkonti ta' nies li tqajt magħhom dejjem tawni dak is-sens profond ta' sempliċità li tipprova kemm tipprova tispjega qatt ma ħajr nixtieq tispjega. Dak is-sens ta' l-Arab jgħidu bħal Malti għall-baħija. Il-bqija, li inti dejjem għandek xi ħaġa li hija remainder, ngħidu bl-Ingliż, xi ħaġa li dejjem ħataħrablek. U dik il-ħaġa dejjem ħataħrablek kultant tkun l-aktar ħsus, l-aktar feelings sempliċi li nħossu. U ħafna drabi il-poeżija narrattiva fija naqqat id-dera ta' dak li qed nara qudiemi, il-dialogu mal-persuna li qiegħed nitkellem magħha u l-mod kif qed ikollha impatt fuq dak il-ħin. U għalhekk inħoss li n-narrattiva fil-poeżija tiegħi tipparteċipa fil-ħin u fil-mument u fl-ispazju li tkun fih. Jiġifieri jiena mhux niġi mbagħad ġimagħtejn wara minn fejn kun esplorajt jew mortu nikteb il-poeżija, imma dak il-ħin jiena jkolli dialogu, l-konverzazzjoni ma' persuna, il-bażi metaforika tal-poeżija tkun diġà qiegħda tifforma ruħha. Fil-fatti ma miex biss narrativa, hawnhekk ħanorbot ma dak li għadek kemat u b'mod speċjali l-importanza tal-persuni u l-element ta' dialogu. Hija narrativa polifonika ħafna. U ovvjament għax konna ħankunu għaw il-lejla dal-aħħar rġajt batt il-ktib u rġajt speċitajtu daqqatajn biex inkun preparat. U bħalma dejjem jiġri meta taqbad ktieb it-tieni darba taqrah b'mod differenti anki għax tkun smajt affarijiet, rajt affarijiet differenti qabel ma rġajt rajtu. Li ġrali jiena huwa li bdejt niftakar bla marit fit-tnedija ta' Emanuel Mifsud tal-aħħar xogħol ta' Emanuel Mifsud fejn ta' Penelope Tistenna li saret xi xarejn ilu fejn qal ħafna nies jemmnu illi jekk inti taqra poeżija qed tisma' il-vuċi tal-poeta, ċe huwa l-poeta li qed jitkellem. U fil-fatt fil-poeżiji tiegħek però u hawnhekk fejn ħanorbot mal-idea ta' dialogu, fil-poeżiji tiegħek hemm ħafna drabi vuċi poetika imma ukoll ħafna vuċijiet oħrajn. Vuċijiet li huma anke tipografikament distinti dal-kursif pereżempju li jitteffes minn żmien għal żmien u sew jekk huwa lirika ta' Simon and Garfunkel, sew jekk huwa lirika ta' Doors, sew jekk huwa vuċi ta' xi ħadd fil-poeżija li f'daqqa waħda qed jgħid xi ħaġa. Hemm ħafna vuċijiet f'dawn il-poeżija. Però dejjem imbagħad hemm vuċi li hija relattivament kostanti nħossejna li hija speċi l-qafas ta' kollox li qiegħda tirrakkonta jew u dik hija int, ġifieri. Ara, jien dejjem emment li l-poeżija hija spazju li ospita. Ġifieri l-ospitalità dejjem ħassejt li huwa il-poeżija fiha etika, sewa u l-etika tal-poeżija hija fil-fema tiegħi proprju l-ospitalità, jiġifieri l-abilità li tempatizza b'mod massimu, jiġifieri li kważi testendi l-frontieri tal-empatija b'mod inkredibbli, dik hija l-poeżija għalija. U daw il-vuċijiet differenti inħoss li meta nqedhom ħdejn xulxin kważi jibdew konverzazzjoni awtonoma, indipendenti mill-kuxjenza tiegħi. Il-kuxjenza tiegħi kultant nispiċċa bħala skriba, bħala ġifieri sempliċement dak illi qiegħed jiddokumenta dil-konverzazzjoni ta' xbijat illi jibdew ħerġin id-diżinji b'mod awtomatiku kważi minna. U nagħmel dik id-distinzjoni bejn dawn il-vuċijiet u l-kuxjenza tiegħi illi nipprova nżomma kemm jista' jkun indipendenti mill-bias tiegħi, illi nipprova nħalli il-realtà tal-affarijiet titkellem għalihom infushom.
naħseb illi bħala vuċi personali, niddeja ħafna nitkellem fuq il-vuċi tal-poeta, jew ma naħsibx li hemm xi ħaġa bħal vuċi tal-poeta. Naħseb illi kull ma hemm fil-poeżija tiegħi hija sens ta' kuxjenza, sens ta' awareness. Sens ta' awareness illi hemm sitwazzjoni li kelmitni b'mod qawwi aktar minn sitwazzjonijiet oħrajn. Jew hemm espressjoni ta' wiċċ ta' persuna jew espressjoni ta' faċċata ta' dar li kelmitni b'mod aktar qawwi minn oħrajn. U jien sempliċement nagħmel foregrounding, inħallih jinqala biex ngħidlek mix-xenarju mill-background scenery. Hija poeżija li hija non-intrusive ħafna, fis-sens li ma tippruvax timponi ruħha fuq l-ambjent, ma tipprova tassimila dak l-ambjent u tipproċessa f'termini ta' xbijat u ta' metafori. U f'dak is-sens nagħmel distinzjoni bejn il-kuxjenza tiegħi li qiegħda tassimila u daw il-vuċijiet kollha li l-kuxjenza tiegħi qiegħda tħallihom jitkellmu b'mod trasparenti ħafna. Naħseb l-effett ġenerali tal-poeżija joħroġ propju minn daw il-diżinji li jibdew joħorġu. Jibdew jirrelataw ma' xulxin. Waħda mill-modi kif jiena niddeċidi li poeżija oġbitni u poeżija ma oġbitnix meta nikteb hija propju dak id-diżinn li jibda ħireġ meta l-vuċijiet differenti jibdew jirrelataw ma' xulxin. Iktar tard ħansaqsik fuq il-poeżija meta taqra, imma dik naslu għal iktar tard. Naħseb f'dal-mument sakemm m'għandek xi ftit taqra xi ħaġa nagħmlu hekk. Mela, biex propju nagħti kważi eżempju ta' da illi qed ngħid, ħanaqra poeżija li ktibt fil-kasba t'isfel tal-Ġir. Issa l-belt tal-Ġir, Asja Ġebar, l-awtriċi Alġerina, tiddeskrivi l-Alġir f'termini tal-organi riproduttivi tal-mara, li inti għandek kważi sens ta' lembut, sens ta' triangolu, u tiddeskrivi il-pożizzjoni tal-belt tal-Ġir u tal-kasba t'isfel tal-Ġir, il-belt l-antika b'dak il-mod. Insomma, u ktib din il-poeżija waqt li qed hemmhekk. Xorbit li l-vini kollha dit-tannieqa. Fid-dalma n-nies mixin, iħarsu lejna, idejja ma koxtejk, l-imħabba toqtor, taħbat mal-artu timxi, ftit mistħija, lejn tifel smajjar jilab ftar fil-kasba. Għajnejk ma jintebkux. Mix-xaq tal-libsa, il-ġerħa ta' fuq sidrek tħares lejja bħal xaq moxi bid-daħk. Ħaġa moħġaġa, tistenna l-bozza ta' fuq rasna tixel u tkeċċi l-ħsieb li jirra fis-swidija. Is-sulfarina t-tir, tiżen li moddi, it-tir ma' n-nifs ta' tfajjel mingħajr ħażen, imbagħad tinżel bil-mod. Bħal pinzellata ta' artist li lab xortih f'ih il-Medina u saba l-estalih biswit koxtejk. Naqra oħra? Naqra waħda, mhumiex dawma kif qed taraw pożi li mhumiex twal ħafna. Ma propju biex forsi jagħtu naqra ħiel ta' dawn il-voċijiet illi joħorġu waqt jien qed nassimila l-esperjenza. Di poeżija li ktibtu f'Marrakesh bil-Marokk. U din ktibta fil-Hotel La Mamunia li kienet post suġġestiv ħafna. Bl-ingwanti tal-imoddi nerfa' qalbi u nnaqqi l-fdalijiet li nġemgħu fiha. Fil-wiċċ insib sapun antika, rieqda fuq maqad ta' mutur lewn is-Sahara. Insib sigħat li żmien kien laħaq nesa. U d-driħ mixquq ta' ballerin tal-kina li baqa' mbellaħ meta l-imħek tisfen arwiena fil-pixxina tal-Mamunja. Ħalli għal-qalb kontat li. Ħalli għal-qalb tintet ħadd kompli tewden. Ħalli tmiss ir-riħa tistordik li ħarġet minna aħna nqalbu r-ramel ta' irk ċebbi. Ħalli twerden f'żaq il-Honda Shadow li fqajna sakemm kważi mitna fuqu. U jien ħallejta. Lilin eqreb lejn trufa. Dal-ballerin tal-kina jberraq lejja bil-leħħa ta' miġnun. U għal ftit momenti jaddi l-ħsieb li ninza din bingwanta u naqbes fl-ilma jfuħ ta' Marrakesh.
iktar kmini tkellimt fuq il-poezija bħala poezija djarjistika. Hawnhekk xtaqt norbot ftit mal-interessi akademiċi tiegħek u nwedek li din hija l-unika darba li ħanagħmel hekk. Jien naf li inti it-teżi tiegħek tad-dottorat u mbagħad il-ktieb li ħareġ minna huwa fil-fatt hawnhekk għandi t-titlu Post-Colonial Memoir in the Middle East, publikat is-sena l-oħra. Huwa propju dwar il-memoir illi huwa wkoll forma li tista' targumenta hija għandha dawn l-elementi ta' noti personali ta' djarjistika. U l-ewwel ħaġa li tinsaqsik hija kif tħares lejn il-memoir inti, x'inhu l-memoir fil-verità huwa ġeneru u inti tqisu bħala ġeneru letterarju? U tieni ħaġa kif dan imbagħad jekk inti l-poeżija tiegħek hijiex marbuta ma' din l-idea tal-memoir. Ara, il-memoir jinteressani ħafna bil-mod kif huwa miktub, speċjalment fil-Band Nofsani, fl-Afrika ta' fuq. Huwa interessanti ħafna għaliex il-memoir jaqbad u jieħu r-responsabilità kollha fuqu bħala test. L-ewwel ħaġa, jiġifieri ma jużax id-distanza figurattiva li nsibu fir-romanz. Huwa test ta' responsabilità, huwa test illi huwiet illi ħajuża ċerta sinċerità. U li hemm element, li hemm politika, li hemm wieda ta' sinċerità. Naħseb illi għal daw ir-raġunijiet huwa użat ħafna mill-kittiba Palestinjani bħalissa, jiġifieri bħal Murid Barghouti, Sari Nussejba, Ramzi Barud, il-memwar fil-Palestina sploda, jiġifieri. U meta tibda tfittex ir-raġunijiet għajt imma għaliex l-awtur qegħdin imorru għal dan il-ġeneru, x'isibu fih li mhumiex isibu fin-novella, li mhumiex isibu fir-romanz, li mhumiex isibu f'multimedia installation, jiġifieri. Hija diffiċli biex jiġi naħseb illi l-element ta' dbatija, naħseb illi l-memwar u adatt ħafna għal ċirkostanzi minn fejn ħirġa s-sofferenza u għal ċirkostanzi minn fejn ħirġa oppressjoni politika. Il-memwar m'għandux il-preżunzjonijiet tal-autobiografija, per esempio, fl-autobiografija hija assoċjata ħafna ma' dak li hu maskili, ma' dak li hu patriarkali, ma' dak li hu b'saħħtu, ma' dak li hu abjad, ma' dak li hu borgiż. Ġifieri l-autobiografija u dan l-aħħar l-autobiografija kummerċjalizzat ruħha b'mod inkredibbli. Il-memwar huwa iktar mistħi bħala test. Issa qed nitkellem mod ġenerali ħafna hekk. U joqgħod attent awtur f'memwar, donnu joqgħod attent iktar dawk l-assunzjonijiet li jagħmel. Huwa test autokritiku ħafna biex ngħidu hekk. Ġifieri huwa test fejn awtur ħafna drabi jiktbu u din hija huwa diżinn li ħireġ ħafna fil-Band Nofsani fil-kitba tal-memwar illi ħafna awturi jiktbuh il-memwar wara li jkunu għamlu karriera jiktbu r-romanzi, wara li jkunu għamlu karriera jiktbu n-novella, jiktbu l-poeżija. U tibda tinnota li fih ikunu qegħdin jippruvaw jinterrogaw dak li dejjem hemmnu fih, dak li jkunu hemmnu fih fuq medda ta' 30-40 sena. U li jkunu qegħdin jippruvaw isibu alternattivi forsi għal dak li jemmnu fih u ma rnexxiex politikament, l-ideoloġiji tas-sittinijiet, tas-sebgħinijiet. Il-memwar illum il-ġurnata taħares lura lejn dawk il-forum ta' twemmin u jerġa' jipprova jifhem x'mar ħażin forsi jew għalfejn forsi dak l-idealiżmu ma rrealizzax ruħu. Il-Palestinjani fost l-oħrajn, l-ideali tas-sittinijiet u tas-sebgħinijiet nafu x'ġara minnhom. U il-memwar jitwilet minn burdata ma naħsibx li għandi l-kelma li għabil Malti, forsi jista' xagħti jilluminani għax ċerti li hemm terminu. Disenchantment. In-nuqqas profond ta' kontentizza biex ngħidu hekk dak li ħsibna li se jiġri u ma ġarax. Jiġri sens ta' diżillużjoni. Il-memwar bħala ġeneru naħseb li jiġbor fih din l-emozzjoni b'qawwa kbira. Fih element ta' dak li qed ngħidu djarjistika,
Jien naħseb li ħafna awturi jerfaw għal memwar dawk l-esperjenzi li jkunu beżaw jiktbu dwarhom aktar kmieni fir-romanzi. U meta jaslu biex jikbu l-memwar aktar tard f'ħajjithom ikunu jħossu li huma f'pożizzjoni li daw l-affarijiet li daw l-esperjenzi jippubblikawhom. Per eżempju Murid Barghouti li huwa kritiku kbir tal-awtorità Palestinjana u kritiku bla rażan ta' Iżrael, ċerti asserzjonijiet qawwijin ħafna għamilhom fil-memwar. Waħda minnhom kienet pereżempju li tiġini f'moħħi bħalissa għal aħna ma tlifniex il-Palestina f'dibattitu għal allura ma nistgħux nirkuprawha b'dibattitu. Asserzjoni b'saħħitha ħafna. U din kienet asserzjoni li f'40 sena jikteb il-poezija u jikteb il-novella qatt ma qala. Mbagħad issiba f'dan il-vers f'nofs kapitlu tar-rakkonta ħajtu. U daj għajem il-kwistjoni ta' autobiografija mbagħad. L-ispont autobiografiku. Għaliex wieħed iħoss li għandu jirrakkonta l-esperjenza tiegħu. Il-memwar, ħafna nies li jiktbu l-memwar u din hija tendenza li qed tikber ħafna bħalissa kemm fl-Ewropa u anke fl-Istati Uniti li ssib nies in-nisa tad-dar, kemm niesa ħaddiema f'fabbriki illi meta jirtiraw jiktbu memwar. Interessanti ħafna u uħud minnhom huma vera suġġestivi u vera b'saħħithom. Jiġifieri naħseb li huwa ġeneru ħafna iktar biex ngħidlek li jista' jkun ħafna iktar demokratiku minn forom oħra ta' kitba. Kif torbot il-poeżija. Il-poeżija Palestinjana pereżempju fija element qawwi ta' kitba memorjali, ta' kitba ta' memorja, ta' rakkont memorjali, ta' rakkont li jiftakar. Fil-pożija tiegħi nħoss li hemm dak l-element u qatt ma dejjem provajt insaqsi lil nifsi ma minn fejn ġej dak l-element pereżempju ta' kultant niskopri l-vuċi ta' nies anzjani jew nibda nivventrilokwizza kważi minn vuċijiet li huma ħafna iktar anzjani minni. Huwa impuls li huwa subkonxju ħafna u jiġi b'mod naturali ħafna li jiena nipprova nirrakkonta l-esperjenza tiegħi bħalissa mill-perspettiva ta' kieku kelli 40 sena oħra. Jiġifieri naħseb li fil-poeżija tippermettili wkoll dan iċ-ċaqliq fi żmien li jien jinteressani ħafna u dawn il-qabżiet fl-ispazju li jinteressawni ħafna. Dawk huma affarijiet li skoprejthom ħafna drabi fil-qari tal fis-sens li il-memwar ma jorbotx ruħu bil-konvenzjonijiet ta' plot ħafna drabi, jiġifieri l-għażla li memwar ikollu plot hija għażla suġġettiva ħafna tal-awtur. Ħafna drabi awtur u ħafna mill-aktar memwars interessanti rajt jirrifjutaw illi jkollhom sekwenza dritta biex ngħidlek l-affarijiet. Naħseb dal-istadju ta' min nibdew nitkellmu ftit fuq il-belt b'mod iktar speċifiku fuq l-urbanità. U l-ewwel ħaġa li xtaqt insaqsik hija dwar l-importanza tal-belt fil-xogħol tiegħek, speċjalment fi bliet, bħala lok għal-memorja, l-lok fejn b'xi mod jirabbu l-eru il-memorji, jimptu l-memorji u ħafna drabi għal-belt stess li tiftakar ukoll. Aw vers partikolari, aw strofa partikolari li laqtitni ħafna. Beltna titkawweċ u d-duq it-tella u tniżżel x'għandha tiftakar. Issa sinix mill-li moħda ħadd ta' din għax taf int f'moħħi f'daqqa waħda saru xogħol wieħed issa, ma il-belt bħala post, spazju konkret u l-post ukoll fejn jimbtu l-memorji. Din xi ħaġa li nħossha kontinwa fix-xogħol tiegħek. U xtaqt nisaqsik dwar dan, dwar ir-rabta tal-memorja mal-post. Diġà ċennajt għaliha inti, ma nafx tistax tiftaħ ftit iktar fuq għadi. Raymond Williams jgħid il-belt dak li għamel il-belt jiġifieri il-qawmin industrijali sewwa li beda jifforma l-bliet il-kbar Ewropej. Il-belt nibtet billi
serqet il-memorji tal-kampanja jgħid Raymond Williams. U naħseb illi hemm ċerta verità f'din l-insiba fil-poeżija tiegħi fis-sens li jiena tlajt f'ambjent dik ingħadu rurali ħafna. U dejjem allura l-urban u d-diskors urban affaxxinani bħala xi ħaġa li jien minix ġej minnha, jiġifieri ambjent li għalijak ma kien familjari xejn. U naħseb li bdejt nikteb dwar l-urbanità kemm għax ħassejt li fil-kitba moddija bil-Malti kien hemm forsi nuqqas ta' kitba dwar id-diskors urban. Fis-sens waħda mill-aspetti li jiena nħoss li jiddeterminaw il-letteratura ta' Malta f'dawn l-aħħar 20 sena kienet propju id-diskors urbanistiku. U naħseb dak kien wieħed mir-raġunijiet illi bdejt nikteb dwar li bliet, fis-sens li jiena nuża l-metafora, li jiena nuża vers tradizzjonali ħafna bħalmu l-vers tal-11 biex nesprimi kondizzjonijiet li huma preżenti ħafna u li huma kontemporani li huma immedjati ħafna, ġifieri. Żewġ żgħażagħ qed ipejpu joint f'kantuniera tal-Rambla f'Barcellona, pereżempju, jien naf qed niġi pereżempju wieħed impożi. Naħseb li hemm dak il-faxxinu li inti tressaq lejn xulxin elementi li huma estrani ħafna għal xulxin, li inti qed tqarreb lejn xulxin dak li huwa elementi li huma li dejjem ħarsu lejn xulxin mod stramp u inti qed tressaqhom lejn xulxin. Naħseb il-poeżija tikseb ħafna mit-tensjoni tagħha minn hemmhekk. Aspetti ieħor li ġalni nikteb dak il-mod dwar il-bliet u dwar il-belt b'mod partikolari, ġri il-belt bħala spazju uman antropomorfizzat, il-belt li tiċċaqlaq, li timxi, li twellet, li kollha relazzjonijiet sesswali, il-belt li tirrabja, il-belt li tixrob. Jiġi il-belt li tispiċċa metafora tal-ħajja fiha nfisha. Kien il-biografija tal-belt kif kien jara Christopher Isherwood. U dak li rajt bi Christopher Isherwood sibtu mbagħad f'Rajt Malta Tinbidel ta' Ganado, illi rajt li hemm rabtiet kbar bejniethom u il-mod kif Ganado jikteb fuq isqaqin tal-Belt Valletta, kif jikteb fuq id-Dio Balli, kif jikteb fuq Strada Stretta, kif jikteb fuq in-naħa tan-nofsinhar tal-Belt. B'mod metaforiku ħafna, jiġifieri daw xbijat tal-waħx qed itir fuq korda ta' violin li mbagħad jorbothom mal-ambjentazzjoni tat-toroq. Jiġifieri naħseb li dawn ir-rabtiet biex ngħidlek ta' stramberija, jiġifieri dejjem infittex dawk l-elementi f'belt f'dil konglomerazzjoni urbana, ħassib ħafna elementi li inti ma tassoċjahomx direttament mal-bagol kulturali tiegħek ħafna drabi. Fil-fatt l-lena tiegħi saret immur f'belt li ma nifhem xejn fiha u li ma nifhimx kompletament u nipprova nikteb. Jiġifieri li inti għandek Ruskin kien jgħidilha the eye of innocence, lajn innoċenti li dina kull ma ġie quddiemek inti ma tafx tartikolah. U allura l-sfida, challenge issir li inti tipprova ssib il-metafora adatta biex tartikolah. Ma nafx weġibx. Insomma, jekk ikolkom domandi, kwalunkwe ħin jiġri, sax. Nistgħu niftħu fi kwalunkwe ħin fil-fatt. Le, mhux tal-li weġibt u għajjim ta' affarijiet oħra. Biex inkompli nsegwi ftit fuq l-urbanità, waħda mill-affarijiet li nħoss li huma problematiċi jekk nistgħu nuża l-kelma f'dal kuntest hija li qed nitkellmu fuq urbanità Maltija. Inti osservajt illi id-diskors urban fil-poeżija Maltija isu ċertu ħarruħ biex ngħidlek f'dawn l-aħħar 20 sena. Minix se nikkummenta fuq l-aspett storiku tal-affarijiet. Imma waħda mill-possibiltajiet hawnhekk hija li fil-fatt l-urbanità f'Malta dejjem hemm tensjoni fiha. Kif qed inti stess u inti xi ftit jew daqsi, ġifieri mhux qed nitkellmu fuq xi era passata ħafna. Maħniġ daqsek xiju. Inti trabbejt f'ambjent rurali u dawn għaw minnhom u kien għataw iktar minnhom anke sa ftit 20 ta' snin ilu. Mentri l-urbanità fil-poeżija almenu dik Ewropea jiena nassoċja mal-modernizmu
kontinentali sa ċertu punt fir-Renju Unit ukoll, imma ġifieri aħseb f'Apollinaire miexi f'Pariġi u l-poeżija tiegħu li hija din polifonija ta' vuċijiet ħerġin minn hemmhekk mit-toroq. Ħaġa li f'Malta fl-aħħar mill-aħħar hija assenti jekk b'urbanità, jekk belt qed nifhmu metropoli. Malta m'għandniex. Jiġifieri il-domanda tiegħi hija di. U forsi hawnhekk li għandi f'moħħi huwa fejn inti il-belt li qed titkellem fuq hija l-belt Maltija, kemm il-belt Valletta manka bnadi oħrajn. Din l-urbanità Maltija, inti kif tifhimha? Din it-tensjoni, ma nafx taqbilx miegħi li teżisti din it-tensjoni fil-fatt, ma l-idea tal-urban f'Malta fejn l-iskalija tant żgħira. Kif tifhimha u kif tasal biex issawwar dan id-diskors urban f'kuntest anke Malti? Ara, jien naħseb li jekk aħna noqogħdu fuq il-ħsieb filosofiku biex ngħidu hekk, ħsieb filosofiku Franċiż mis-sittinijiet l-ewwel li tkellem dwar il-mod kif waqgħu il-frontieri bejn l-ispazju u żmien, għax naf jien. Din naħseb li kienet xi ħaġa li jgħixta. U naħseb ir-risposta għad-domanda tiegħek li hija domanda interessanti ħafna hija li jiena meta kont żgħir meta in-nanna kienet tgħid diħla l-belt, ħammur il-belt. Iva, ta' kien hemm dik il-qabża kbira fl-ispazju u żmien. U kien hemm dik id-distinzjoni bejn il-villaġġ u mhux ħanejdi l-metropoli imma l-belt kbira. U jien niftakar ċar dak l-ambjent u niftakar ċar dak il-mod kif inkejlu l-esperjenza. U dak kien il-mod kif nanti kienet kejjel l-esperjenza. Jiġifieri dik kienet waħda mir-raġunijiet naħseb li ġalitni f'ċertu sens inżomm dik it-tensjoni. Jew nerġa' noħloqha, jew nerġa' rikostruzzjoni ta' dik it-tensjoni. Fil-fatt nuża ħafna drabi anke metafori agrikoli li ikissru kantoniera urbana. Jiġifieri hija xi ħaġa li nagħmilha spiss. Il-bqija naħseb illi meta nikteb dwar l-urbanità qed nikteb fis-sens insemmejt l-Apollinaire, f'sens ta' Flannery. Walter Benjamin meta jitkellem fuq il-Flannery, l-bniedem li jmur jimxi fil-belt u jibda jiskopri dawk l-elementi subkonxi tal-belt, li jibda jħares lejn spazju u inti f'dak l-ispazju li qed tara mhux qed tara l-ispazju immedjat biss, imma qed tara l-esperjenzi kollha li jingħexu f'dak l-ispazju fl-imoddi. U naħseb dawn huma hija teknika li nuża ħafna dik. Issa jien dawk li nagħmel huwa ħafna drabi li meta qiegħed indur fi spazju urban u qed nuża din is-sistema tal-Flannery li jħares fi spazju u qed jevoka dawk l-esperjenzi li jingħexu fl-imoddi f'dak l-ispazju, dawk l-esperjenzi tal-imoddi ħafna drabi jkunu esperjenzi minn tfoliti li allura huma ġejjin mis-siġġiewi iktar minn kull post ieħor. Jiġifieri kważi qed nerġa' mmur lura qed ngħid iva hemm element fis-subkonxju urban illi mhuwiex urban, illi huwa l-bidu tal-urban fl-istess ħin. Hemm element fis-subkonxju urban ukoll almenu fil-poeżija tiegħek u speċjalment fit-taqsima Turġien inħossu jiena fil-ktieb li element fis-subkonxju urban li huwa għalija ftit tal-biża' ta' tkexkix. Inti tiddeskrivi Turġien illi naħseb il-iġbijat jortuni iżjed għax ħafna drabi jiena familjari anke mal-post illi qed tankra dawn iġbijat fih. Il-Turġien li huma niżlin l-isfel. Il-belt illi xerqet f'tifkirieta u li lesta biex taqla kollox. U kultant għandi da sens ta' din ir-rabta li ġa tkellimna fuqha bejn il-belt u l-memorja, imma anka din il-nota ta' biża' illi jekk inti tħaffer ħassib affarijiet illi huma ta' tkexkix. Taħt din il-belt hemm belt oħra fejt waħda mill-vuċijiet tiegħek, mill-vuċijiet li hemm f'dik it-taqsima f'waħda mill-poeżiji.
Għandi raġun hemm dan l-element ta' biża wkoll marbut mal-memorja ma' dak li tista' tikxef ma' dak li tista' toħroġ fil-beraħ u speċifikament fil-kuntest urban. Iva, naħseb poezija u dak xogħla ħafna drabi meta tkellem dwar is-sempliċità tal-poeżija, qed nifhem ukoll is-sempliċità li taf tkun terribbli tal-poeżija, jiġifieri li tiffaċċjak bl-esperjenza tiegħek mingħajr xinxilli, li inti fil-poeżija ħafna drabi l-illużjonijiet ikollhom jaqgħu, jiġifieri. L-illużjonijiet jaqgħu kemm jekk qed taqra u kemm jekk qed tiktibha. Qed inħarsu lejn screen wieħed minn naħa u wieħed minn oħra u qed jinteraġixxu. Iva, il-belt fija l-element għalija, fija l-element tal-mhux magħruf ukoll. Fija l-element tal-mhux magħruf u huwa spazju infinit b'ħafna modi, jiġifieri huwa spazju li fih dimensjonijiet li jiena nħoss li ma nistax nifhimhom. Speċjalment meta mmur fi bliet li għadni qed nirrelata magħhom mod ġdid. Meta kont qed nirreferi għall-idea tas sotterran tal-belt, hemm ovvjament referenza litterali għall-Belt Valletta hemmhekk. Ma kont qed nifhem ukoll l-aspett fiżjoloġiku ta' kif qiegħda tinbidel il-belt, id-deċiżjonijiet politiċi li jittieħdu fil-konfigurazzjoni urbana tal-belt. Il-mod kif aħna bħala komunità nipperċepixxu l-belt. Naħseb dak huma kollha elementi li jidħlu li jkunu b'mod inkonxju kważi jidħlu fil-deskrizzjoni tiegħi tal-belt. Sintendi hemm ir-referenzi kollha li tistgħu timmaġinaw, ġifieri meta nikteb fuq l-ispazju sotterran tal-kuxjenza, jiġifieri l-belt qed nimmetaforizza kompletament, jiġifieri qed ngħid il-belt għandha konxju, għandha inkonxju, għandha subkonxju. Il-belt għandha elementi li hi stess għadha trid tiskoprihom. Kif qed titkellem? Inti qed tanalizza ħafna. Dak li taf li hemm dwar il-poeżija tiegħek, inti kif inti interessat. Meta ktibt il-poeżiji ta' bliet, jiġifieri dak li qed tgħid. Tħalta lihom jiġifieri meta ktibt il-poeżija fil-bliet ħaġa ċara ġo moħħok li tista' titkellem issa dwarha, jew l-ewwel ktibthom u issa qed tara dak li ktibt in retrospect, jiġifieri. Le, għax naħseb importanti li tajda di li jiena lija ħafna drabi dak li naf imowwet il-ħajja tal-espressjoni poetika, għalhekk qed insaqsik jekk inti tagħmel jiġrilek hekk. Ara, jiena xogħol ġdid dejjem nikdbu bl-intuizzjoni, bl-impuls, dejjem joħroġ bl-impuls qatt ma jkun pjanat. Fil-fatt jiena ma niktibx regolarment, nikteb meta tiġi l-kitba niktibha. Issa dik tfisser xi tfisser, ma meta ktibt il-poeżija ta' bliet, speċjalment it-Turġien, iva għamilt xahar ngħix il-belt ġodar bla saqaf u kont ngħix taħt it-taraġ, id-diju balli u l-esperjenza kienet waħda illi ma nista' niddeskrivja bl-ebda mod ieħor ħlief impulsiva. Għamilt apposta x'kont naf li rrid nikteb setta poeżiji, però ma la raġunajta u lanqas artikolajta. U fil-fatt waħda mill-affarijiet li jdejquni fil-proċess tal-kitba b'mod personali huwa li meta nerġa' naqra poeżija tiegħi fi żmien 3 snin 4 nibda nanalizza il-mekkaniżmi tagħha. U dik hija xi ħaġa li hija inevitabbli f'ċertu sens imma ma tħallix dik lie of innocence, lajn innoċenti, jiġifieri li tkellem dwarha qabel. U naħseb il-poeżija mhijiex ġeneru innoċenti, assolutament. Jiġifieri dak li huwa impulsiv fiha, dak li huwa sempliċi fiha, huwa intenzjonat ħafna drabi li jwerwer li jċaqlaq b'mod inkredibbli lill-qarrej. Jiġifieri l-intenzjoni aħħarija u l-intenzjoni tal-bidu tal-aħħar tal-poeżija
hija li jirnexxila tqanqal esperjenza ta' twerwir ħafna drabi fil-qarri. Esperjenza skomda ħafna ħanejt ħalli ma jidhirx ta' twerwir. U anke meta nkun nikteb, jiġifieri, ikolli skumdità enormi sakemm inkun lestejt dak li qed nikteb. Dak li rrid insaqsi, din l-impulsività, inti għandek arrej ġo moħħok. Jiġifieri meta tikteb impulsivament, għax kif qed inti id-dura qed tisimgħu, id-għaxin għandi vuċi tajja f'hemmson. Jiġifieri poeżija tiktibha impulsivament, bis-subkonxju jitkellem, għax il-kelma tartikola kif qed inti dik importanti. Imma mbagħad meta ddura ġa hemm livell differenti li fik li forsi anki taħseb Jiena fil-arrej, ma fil-bidu tkun qed taħseb fil-arrej. Fil-fatt il-metafora speċjalment hija nejja. Ma nafx nejja jekk tikkorrispondix għal rob bl-Ingliż, jiġifieri, ma nafx għandix l-istess konnotazzjonijiet, imma hija nejja fil-veru sens tal-kelma l-metafora, jiġifieri illi m'hemm l-ebda mod inħoss jiena kif metafora tista' tiffunzjona jekk tkun pjanata, jew jekk tkun proġettata. Fil-fema tiegħi jista' ma naqblux miegħi, imma anke xbijat, ħafna drabi xbijat, jekk jien qed ngħid qed nara żewġ siġġijiet vojta f'għajnejk, mhux hija xi ħaġa li qed tiġini issa, m'iniex le, m'hemm l-ebda ma tistax tantiċipa, jiġifieri lanqas nista' nantiċipa jekk qed nikteb l-ewwel żewġ versi tal-poeżija kif ħajkun vers numru 11 jew vers numru 9, ma nistax nantiċipah le. Ħalbit meta tiftu. Minnajr ma rix nissagralizzata l-poezja jew b'xi mod impinġija bħala xi ħaġa l fuq mir-realtà, bl-ebda mhux b'dak is-sens, imma fis-sens li trid tħalli s-serendipità, trid tħalli xi nixxija tal-koxjenza taħdem kemm jista' jkun mod indipendenti. Norbert, jien qed insaqsik mhux biex nagħmel comparison hawn. Sorry, imma l-Malti tiegħi mhux dejjem tajjeb meta nitkellem. Mhux biex inxebbaħ dak li tagħmel int miegħi, imma hekk hawn ħafna żgħażagħ b'talent kbir. U kif kont qed titkellem qabel, ixek bniedem speċi ta' ħafna teoriji dak rrid nagħmel il-punt. Kif qed inti wara dak li naqra sentej jew 3 snin qabel, jiġifieri li ċerta analiżi tiġi ħafna wara li jkun hemm l-ewwel ispirazzjoni u mbagħad dak li ngħidulu craft li taħdem fuqu. U naħseb din l-istess ħaġa differenza bejn romanz, autobiografija u memwar. Għax f'romanz ikollek ċerta ediet u qegħdin kważi tagħmel il-konversazzjoni anki bejn il-karattri. Biografija huma ħafna drabi fatti u hemm l-element of doing. Peress li memwar kif qed inti fl-aħħar ħafna drabi l-aħħar ta' ħajtek tkun ħadd ċerta pożizzjoni li inti iżjed liberu tajt dak li taħseb u li m'hemm bżonn id-disguise ta' romanz u li tinżel iżjed fil-profond mhux għall-biografija li għandek fatti sekenzjali. Jiġifieri l-istess ħaġa nara bħal il-proċess tal-ħajja tirrifletti wkoll xi ħaġa li provokanti ftit. Ara, jiena naħseb illi il-poezija bħal kull ġeneru ieħor għandha il-mekkaniżmi interni tagħha li ħajkollhom effett fuq jiena naqra, imma hemm ukoll ir-rispons suġġettiv tiegħi, ir-rispons estern liha. Hija two-way, jiġifieri. U Umberto Eco kien jgħid isma' jiena poeżija, il-kriterju tiegħi ta' poeżija tajba huwa li naqra llum, naqra 3 snin oħra terġa' taħsadni u terġa' taħsadni u terġa' taħsadni. Jiena naħseb li ma tistax tirriduċiha b'dak il-mod, jiġifieri meta Pablo Neruda kien qed jikteb fuq il-ħniżriet li kien qed jagħmel Franco fi Spanja, kien qed jikteb b'sens ta' rabja kbira.
Jiena meta naqra l-poezija, per esempio, I want to say a few things ta' Neruda, kultant ittini rispons ta' empatija kbira, jiġifieri, li jiena qed nirrabja ma' Neruda u jesprimi dawk is-sentimenti, ejjew waraw id-demm ċarċar fit-toroq, ejjew waraw id-demm ċarċar fit-toroq. Kultant ir-rispons tiegħi jkun ħafna aktar indifferenti meta naqra dik il-poeżija, mhux dejjem l-istess. U naħseb l-istess mod meta qed tiktibha, fis-sens li r-relazzjoni tiegħek ma' dak li qed tikteb ma tkunx dejjem l-istess, ġifieri, ukoll. Nisamen għal-kunċett tal-profondità. Li? Għalhekk. Kont se nsaqsik propju f'dal punt anke biex nieħdu ftit minn dik l-ispontanità li titkellem fuq għandek xi taqra xi ħaġa oħra. Mil-ġodda jew minn bliet? Mil-ġodda jew minn bliet? Mil-ġodda? Mil-ġodda. Għax bliet rajnejhom issa. U saddew kemm 3 snin? Ġejja l-ġabra li bis, bil-mod imma ġejja. Mela, di poezija jisimha id-demat ta' Fusun. Fusun huwa isem Tork, illi ħafna kittiba torok li jużaw, imma huwa isem popolari ħafna fit-Turkija u isem ta' mara, Fusun. Id-demat ta' Fusun. Sabiħa wisq il-ħemda tal-imħabba. Għal xejn id-dwal tal-port ifittxu lena ta' ġismi u ġismek jiskru fuq is-sodda. Għal xejn ifittxu l-ħoss tal-brazzoletti kull meta qlubna jaħbtu f'nofs is-sikta. Tista' ma taħbi xejn. Meta tinħasel, ħallihom dawk iż-żewġ demat tal-ilma jistkennu fuq spallejk sakemm did-dalma jaqbada l-aċċ u tinżel biex idduqhom. L-imħabba hekk Fusun, toħroġ bil-moħbi u ħafja taqsam id-deżert ta' darek sakemm riġlejha jħossu l-qtar tan-nida jew tazza koka tfexfex fuq is-saqqu. L-imħabba hekk Fusun, misluta nieżla mar-rampa tal-liżar, matruf riġlejna, m'għajnejk, buqari qodma jsaqqu x-xitel tal-kliem li jikber siket fuq xoftejna. Dinja poezija oħra li ktibt fil-torok jgħidu l-moskeja l-ġdida, fil-fatt inbniet 400 senilu, kważi 500 senilu. Li huwa post suġġestiv ħafna. Jisimha Yeni Kami, li tfisser il-moskeja l-ġdida. Fis-6:09 iż-żmien iċedi l-armi u l-lampi jsefsfu f'salt Allahu Akbar. Araħ li xwejjaħ diħel fil-moskeja, il-aħlaħ drijaw fl-ilma lewn iż-ziffa u jan il-ftuħ tal-odwa lil-kolonni. Għajneħ ma jitħarkux, bħal żewġ paguni li fetħu qlubhom fil-madum tal-iżnik, bħal żewġ paletti ta' saqajn gawwija li niżlet tagħmel afsa f'wiċċ il-Bosfru. Ix-xita tbix l-irjuż tat-tulipani u tfisset fomm ix-xieħ. Arloċ imbikkem jistenna l-arloġġarja jagħtlu lura mill-kapitelli kiesħa tal-meżarlek. Idoqqu s-6:09. Jitwielet miħrab miż-żmien li jdemma minn ġo moħħi xwejja. Gawwija tmiss il-wiċċ, l-ilma jiċċaqlaq u l-lampi jsefsfu f'salt. Allahu Akbar. Naqruħ lew. Tantu ma sbieħ li kważi nipprovan ikolli nieqaf nara s-sens ħan nisma' l-lingwa ma nafx hekk tifhmuha di. I mean il-mużika tal-kliem
Il-Malti tantu sabiħ li xi drabi li kważi nitlef imma jgħidu ħan nisma' biss. Mela naqra oħra. Istanbul, għal darbohra Istanbul. Issa, meta nuża Tork huma referenzi għal ismijiet ta' dajes. Ismijiet ta' dajes li jkunu marbutin fuq il-Bosfru. Ma tridx tħallini kwiet il-mistoqsija tat-tulipan li sponta minn ġoħalek. Min int? X'ġejt tagħmel hawn qed ittennili? U jien indur, nfittex, notti d-dajes, l-ispini mill-wijin għal fuq il-Bosfru. Inkejjel il-lament ta' twieqi bojot b'ħoġorhom tal-kobalt. Ħarsu l-isfel lejn tifel żejri għaxxar qastna b'qastna s-saffi tal-imoddi għar-risposta. Ma nafx għedlek, ma nafx. U tajtek qalbi biex forsi ssib tifsira f'dak li fadal. Ħażine, mhux damla, Semiramis. Il-band li ġodda ingastati f'sidrek. U l-kopli u minaretti jfittxu fidi fi xquq bejn il-mużajk u ċpar tal-kebab. Tqal wisq dal-ħbula li jżommuna miexja u suwet wisq il-pinen ta' dal-gawwi. Fil-qiegħ tal-istmu minx sessi b'serħan għajr ir-rifless qadim tat-tulipan. Domanda tal-aħħar jew kważi tal-aħħar imma ispirata ftit minn dak li kontu qed tgħidu inti u Marija. Inti kont titkellem fuq l-ispontanjetà, l-impuls, il-kitba li Marija użat il-metafora ta' vit, speċi li jiġi l-moment u tfajta hemmhekk. Però minnaħa l-oħra il-versi tiegħek ħafna drabi huma kondensati ħafna. Meta inti titkellem fuq is-sempliċità tal-poeżija nista' nifhem xi trid tgħid biha l-immedjatezza u anke s-senswalità, ma fl-istess huma wkoll versi li jirrikjedu kważi li inti tirritorna għalihom għaliex il-densità tal-immaġnijiet hija indubjament qedem. Allora di domanda aktar teknika issa, aktar dwar kif taħdem jekk trid. Jiena f'moħħi jisni nara spektrum bejn dak li għamel il-pittur minn banda u dak li għamel l-iskultur mill-banda l-oħra. Il-pittur huwa dak li jwaddab fuq il-tila. Nispera li mawx pitturi hawnhekk jisejħdu għalihom mhux qed nipprova nkun skatoloġiku, ma l-iskultur minn ħarar huwa dak li jneħħi. Issa jekk il-poeżija hija impuls, hemm imma element mbagħad ta' distillazzjoni li jiġi wara fejn jeħtieġ li wieħed ineħħi fil-każ qed ngħid wieħed irid ngħid inti ineħħi biex jikseb dik id-densità u jikseb anke dik id-distillazzjoni tal-lingwaġġ illi hija ċarissima f'ħafna mix-xogħlijiet tiegħek. Hemm żewġ aspetti ta' domanda nixtieq nwieġeb. Meta Beirut fil-gwerra ċivili Lebaniża ġabuha melħ trab. Kienet ħarġet Ħoda Barakat li hija awtriċi u poeta. U qalet hemm bżonn nibbombardjawha bil-kliem. U kien il-klim biss l-unika medju li seta' taħseb fih biex terġa' tibni l-belt. Meta inti għandek dik id-devastazzjoni, dik it-telfa kollha. Jiena nħoss li kull meta poeżija tiegħi timbet minn sens ta' telfin, minn xi forma ta' telfin, minn xi forma ta' telfa, naħseb illi nkun rrid nibbombardja bl-immaġni. U l-fatt li tibbombardja l-esperjenza bl-immaġni jista' jkun ukoll sens ta' ħarba. Jista' jkun ukoll u ma ninnegax li fil-poeżija kemm il-darba nfittex sens ta' ħarba iva għaliex le. Però ir-risposta teknika għal dak li qed tgħid inti tinsab fl-endekasillabu naħseb jiena. Jiġifieri jiena fl-endekasillabu jtini l-istruttura minima. Sewa jtini l-istruttura minima li fuqha nista' nibni kif irrid u f'liema direzzjoni rrid.
s-sekwenza ta' metafora, s-sekwenza ta' ġbijat hija densa ħafna. Hija densa ħafna. Però ma nħossx li dak b'xi mod iżid l-impenn fuq l-arrej u konxu tagħha, iżid l-impenn fuq l-arrej. Però is-sekwenza ta' ġbijat hija nikkalibra biex ngħidlek jiġifieri. Mingħajr ħafna ħsieb, imma jekk poeżija fil-fema tiegħi tgħaddi, ifisser li laj densa żejjed u lanqas ifqira żejjed. Jiġifieri f'dak is-sens qed inneħħi ftit u npoġġi ftit, inneħħi ftit u npoġġi ftit. Jiġifieri naf moħħi għandi bħal miżien biex ngħidlek, u poeżija qed niżinha. Sewa, u id-densità tal-metafora, id-densità tas-sekwenza tal-versi kemm qawwija dejjem qiegħed nikkalibra, dejjem qiegħed niżinha. Però mbagħad dik hija l-istruttura. U fiħdan dik l-istruttura mbagħad insib libertà kompleta. Ma nafx qed jiġeb. Nista' nsegwi ftit fuq il-vers tal-11 għax iktar kmieni inti qed tikteb il-vers tal-11 fuq temi, fuq affarijiet immaġnijiet li huma il-kelma temi ddejjaqni ħafna, jiena ma nafx hekk qed nuża. Fuq immaġnijiet li huma kontemporani ħafna. U fil-fatt waħda mir-raġuni tal-fej il-ktib tiegħek jogħġobni li mimli tipjib, mimli birra, mimli qħab, mimli nejk. Imma il-vers tal-11 imbagħad. Għandna tendenza aħna meta nitkellmu fuq il-letteratura tagħna nirrakkontaw storja partikolari illi tiftaħ kapitlu ġdid fis-sittinijiet u hemmhekk bħal donnu speċi sploda xi tip ta' modernizmu fil-letteratura Maltija. Jekk tħares lejn il-poeti ta' dik l-era, dawn ħafna minnhom kienu qegħdin imorru lil mill-forum tradizzjonali. Daniel Massa pereżempju, Azzo Parti u x'kienu. Inti minnaħa l-oħra qed tagħmel il-kontra, titkellem fuq il-kontemporanju imma qiegħed tuża dal-vers li ġalni nisaqsi għaliex tażel li żomm ma' forma daqshekk. Inti qed li tik l-istruttura minima. Imma xi ġifieri tik l-istruttura minima u għaliex dil-forma daqshekk mhux ħażejla tradizzjonali imma familjari. U jekk qatt għaddilek minn rasek li titlaq lil minnha. Inċidentalment din-narrattiva li semmejt mhijiex waħda li aħna nħobbu nirrakkontaw dwar il-letteratura tagħna mhijiex waħda li jiena neċessarjament nadotta jew naqbel magħha, ma hemm qiegħda nitkellmu dwar speċi u f'dak il-punt speċi beda moviment ġdid. Sewa. Lej, ma tantx iħobb nagħmel speċi naqta linji dritti bejn moviment ta' kidba u ieħor kif qed ngħidu. Però jiena nemmen li l-esperjenza, jiġifieri dak li jagħmel l-esperjenza tagħna esperjenza, dak li il-poezija dejjem titkellem fil-fema tiegħi b'xi mod jew ieħor fuq dak li jagħti dinjità lill-eżistenza, l-eżistenza tal-annimali, l-eżistenza tal-bnedmin, l-eżistenza tal-oġġett inanimat. U jiena qatt m'emmint pereżempju bis-sekularizmu, sewwa, u kien hemm dak is-sens anke fis-sittinijiet u s-sebgħinijiet fejn forsi kien hemm dak is-sens ta' ejja ikonoklażmu, dak is-sens ta' ejja inkisru daw il-ħsibijiet kbar sewa u naħseb li kien moviment f'waqtu kellu jsiru kollox. Però ma naħsibx li hemm xi ħaġa bħal sekularizmu, li ma jeżistix sekularizmu fis-sens li l-eżistenza tagħna hija bbażata fuq ċerta solennità, fuq ċerta sakralità. Hija sakralità li qatt ma relatajta ma' twemmin reliġjuż jew ma' twemmin konfessjonali. Hija sakralità li ssib fil-mod kif hija trattata l-aħba li nitkellem fuqha fil-poeżija, pereżempju. Kif huwa trattat dak it-tifel smajjar qed jilgħab bil-ballun fil-kasba tal-ġier. Naħseb li hija solennità li toħroġ minn nuqqas ta' dinjità illi jeżisti llum f'ħafna postijiet, inkluża Malta, f'ħafna ċirkustanzi.
U l-inħoss li l-lum iva l-umanità tbati minn nuqqas ta' dinjità illi ġej minn abbuż ta' komunità ta' nies, minn abbuż ta' ċriki ristretti ta' nies, minn abbuż finanzjarju, sewa minn abbuż esploitazzjoni, x'nafjien ġien naħseb illi hemm element biex ngħidlek politiku kbir, hemm sezzjonijiet fis-soċjetà fid-dinja tal-lum li opprimew sezzjonijiet oħra tas-soċjetà b'tali mod li dawn is-sezzjonijiet lanqas fadlhom dinjità. U jiena sibt fl-endekasillabu il-vers illi jirritorna id-dinjità lejn dawk il-persuni, li jirritorna d-dinjità lejn min huwa oppress. U dan naħseb li huwa fondamentali fil-poeżija tiegħi. U il-poeżiji kważi kollha li nikteb huma miktubin b'xi mod jew ieħor ispirati minn nies li qed ibatu minn xi forma ta' oppressjoni. F'dan is-sens ta' sakralità, li inti is-sakralità ma teżistix b'mod awtomatiku, is-sakralità hija gift, hija rigal, tingħata. Is-sakralità tingħata. Ma naħseb illi fil-poeżija tiegħi nipprova li nagħti dak ir-rigal ta' sakralità. Di vera l-aħħar domanda, ma tkompli f'ċertu sens ma dak li qed tgħid, hija domanda f'moħħi hija domanda politika jekk trid. Il-Mediterranjetà illi qiegħda fix-xogħol tiegħek tista' tgħid bħala xi ħaġa kostanti. Jiena ħanitfaħilek hekk. Il-Mediterran għalik x'inkludi u x'jeskludi? Naf li hija domanda daqsxejn kbira, ma aspett importanti minn dak li nifhem bih b'Mediterran jiena huwa dak li għadha f'Suwejf sejjaħlu the common ground, l-ispazju komuni. L-ispazju fejn nistgħu niltaqgħu u nitkellmu. U fejn nistgħu niltaqgħu u nitkellmu mhux qed ngħid dinja ideali ta' mingħajr distinzjonijiet, imma fejn ikollna kuxjenza tad diskorsi differenti li hemm bejnietna. Jien naħseb il-Mediterran rajni ħiereġ f'dawn l-aħħar sentejn b'mod partikolari ħafna. Bl-Arbi hemm frażi partikolari li intużat ħafna fir-rivoluzzjonijiet fil-pajjiżi Arab, il-ħajja maħsusa. Ma nafx il-kelma maħsusa ma għadix tintuża naħseb fil-Malti. Felt, something that is felt, maħsusa, tinħass, il-ħajja li tinħass. Il-ħajja tinħass. U naħseb illi politikament il-Mediterran qiegħed joħroġ ħafna komunitajiet fil-Mediterran qegħdin joħorġu dawk l-emozzjonijiet u li kienu repressi għal snin sħaħ. Qed naraw bħalma ġara fit-Turkija gvernijiet li mhumiex kapaċi jirrelataw max-xewqat li qegħdin jesprimu n-nies fit-toroq. U din illi bl-Arbi tissejjaħ il-ħajja maħsusa, felt life, naħseb li hija aspett importanti ħafna tal-Mediterranjetà kif għandna nifhmu għallum. Ġifieri inti kellek kombinazzjoni jew le ma nafx, m'iniex teorista politiku jew teorista ekonomiku, ma madwar il-Mediterran il-verità hija li kellek numru ta' komunitajiet illi ħassew illi l-istorja tagħhom tagħthom sens ta' esperjenza illi issa ta' esperjenza ibsa ħafna drabi li issa jridu jsarfuh. Jridu jagħmlu xi ħaġa bih. Il-Mediterran jiena bħalissa qed jinteressani b'dan il-mod. Jiena vera kont se nieqafaw. U f'dal punt hemm żewġ possibiltajiet, jew Norbert jaqra xi ħaġa oħra, anzi tlieta, jew Norbert jaqra xi ħaġa oħra, jew issaqsu xi ħaġa intom jew immorru nieħdu berru. Apparti Marija li għaw xaħat ieħor forsi Bernard. Norbert, l-ewwel nett prosit ħafna tal-qari speċjalment. Laqtuni xi punti milli qed u nixtieq ngħaddi ftit kummenti fuqhom u mbagħad tkellem kif jidhirlek inti. Laqatni ħafna il-kummenti jak per eżempju fuq l-intuizzjoni u li ħassejt li qed iseħħ f'mument minnhom fil-diskussjoni u naħseb illi da kien ftit żbaljat.
li l-intuizzjoni bdiet tiġi mħalta mal-ispontanjetà. Mentri fil-konċettwalità tiegħi ta' intuizzjoni, l-intuizzjoni hija xi ħaġa li timbena bil-mod matul ħafna snin u mingħajr ma nindunaw. Mbagħad ikun hemm mument meta l-intuizzjoni, kif qalet Marija bil-metafora tal-vit, sempliċement ma tiflaħx iktar ma tkunx ikkoordinata u artikolata. B'mod li issa toħroġ jiena f'forma ta' twerżija, forma ta' poeżija, forma ta' mużika. Imma l-intuizzjoni fija nifisha tinkludi tas-sens, naħseb jiena, ta' proċess lajman li jista' jdum is-snin jinbena. Aħna l-attenzjoni tagħna tanti mifruxa illi kultant jiena mill-tarf ta' għajnejja bħalissa ma nafx qed nara, imma għajni taf x'inhi tara. U moħħi b'ċerta mod ukoll jaf x'inhu jara. Ġieli nsejħulu subkonxju, ġieli l-inkonxju, ġieli dak li mhix sempliċement mhux qed nifoka fuq. Dak huwa punt wieħed. Laqatna ħafna ukoll il-punt tiegħek fuq il-memoirs u speċjalment id-distinzjoni li naħseb kienet fuqta ħafna bejn l-autobiografija u l-memoirs. Jien naħseb dik id-distinzjoni hija importanti għaliex l-autobiografija il-fokus ewlieni tagħha huwa fuq il-biografija, fuq il-fatti li bnew ħajti. Mentri il-memoirs il-fokus ewlieni hija fuq il-proċess tal-memorja li b'autoriflessjoni jinkludi dak li kont qed tgħid inti l-filosofija, l-viżjoni tiegħi. Jiġifieri il-memoirs mhumiex neċessarjament il-fatti jew kif qatt inti il-mod kif tirranġa l-fatti b'mod kronoloġiku. Dak huma xejriet importanti ħafna fl-autobiografija jew fil-biografija, imma fil-memoirs hemm element ta' memorja li huwa suġġettiv sal-punt li jista' jsir viżjoni tal-ħajja. U hemmhekk il-memorja ma dix tifkira biss, imma profezija wkoll. U l-memoirs għandhom dal-element, naħseb jiena li huwa kważi maġiku u surrealist f'ċerta sens. Il-memorja ma diġa fejn idħol fiha, ma tafu daqsi kemm Jung u Freud ibbażaw anki dak li nagħmlu subkonxjament fuq l-istinti urbija. U il-punt liħor li interessani iktar minn da' żewġ punti li għattinti u li naħseb huwa l-iktar punt profond huwa il-kunċett tiegħek ta' belt. U f'mument minnhom jiena semmejtek se semmija u inti semmejta fil-fatt semmejt il-flaner. U hemmhekk l-iktar li qrobt lejn Walter Benjamin naħseb jiena. F'mument minnhom Benjamin jgħid fuq il-belt ta' Napli. Jgħid innota x'jiġri. Titla' taraġġ u sib truħek f'terrazzin. Għamilt pass u sib truħek taħt arkata. Għamilt pass ieħor u dħalt f'salott ta' dar. Għamilt żewġ passi oħra u spiċċajt fi pjazza. Sakemm inti tibda tirrealizza li f'belt m'hemmx barra u ġewwa, u m'hemmx komunità u individwu, u m'hemmx ġebel u ħadid għax daw ukoll jingħaqdu flimkien fl-arkitettura. Għal Benjamin, il-belt hija l-arkitettura tal-ħajja, the architecture of life. Il-mod kif aħna nistrutturaw il-ħajja b'mod konkret daqskemm metaforiku. Mhux il-bliet kollha għandhom belt taħt u huwa interessanti immens il-belt tagħna li semmejt inti il-belt Valletta l-inbniet fuq xari. U allura hemmhekk għandna fenomenu iktar interessanti kważi minħabba li hemmhekk il-memorja trid taħdem b'mod ieħor. Interessani ħafna l-intervent tiegħek fuq il-belt il għaliex għaraft naħseb jien inti fil-pożi tiegħek fuq il-belt kif jingħaqdu tant aspetti umani fil-belt. F'kull moment fil-belt għandek xi ħadd qed jixtri, xi ħadd waqaf jitkellem, xi ħadd qed jiskanta fi pjazza, għandek l-umanità, l-spektrum kollu tal-umanità f'kull istanti tagħha. Dawk il-kummenti tiegħek, kummenta kif trid tajġi.
Le, jiġifieri nikkondividi ħafna dak li qed ngħidu. Dwar l-intwizzjoni jinteressani r-rabta anke ma' dak li qal il-romanzier Eġizzjan Al-Azwani fuq sħabu l-Eġizzjani stess. Għal dejjem kienu matul dawn l-aħħar 50 sena iħossu li wasal il-moment tad-demokrazija, imma l-moment tad-demokrazija baqa' ma wasalx. Ħassewa fis-sittinijiet, fis-sebgħinijiet, fit-tmejjiet, fid-disajnijiet, kull darba ħassu imma għadu ma wasalx. U naħseb dak is-sens hemm il-binja storika tal-intwizzjoni wkoll, jiġifieri. Ikun jinteressani li d-diskors tiegħek dwar l-intwizzjoni norbtu wkoll mal-proċessi storiċi u mal-proċessi tal-binja storika tal-esperjenza tas-soċjetà. Li hija xi ħaġa interessatni ħafna u sen segwija, ġviri. Għal darbohra il-flannery, Orhan Pamuk għandu għet fil-memoir tiegħu jiddeskrivi ħafna xenarji mill-preżent, postijiet, spazji partikolari fil-preżent, u mbagħad jirrakkonta kif daw kienu djar ottomani u kienu salotti ta' djar ottomani. U jisu jisplodi d-distinzjoni bejn l-ispazju pubbliku u l-ispazju privat. Li huwa diskors interessanti ħafna ħafna. Ma nafx hawn xi attività. Grazzi ħafna tal-kumment. Xi domandi? Kulħadd moħħu fil-birra, ġifieri. Jiena dejjem kif għadt ukoll fil-bliet, jiġifieri il-poeżiji tiegħek narhom bħall-arkitettura u ifhimni li int arkitett ma rridx nuża l-kelma perit. Okay? Li anke bil-ħedqa u bil-vers tal-11. Ħafna drabi l-akkuża għal-poezija tiegħi tkun li mhix spontanja biżżejjed. Le, qed nifhem x'qed tgħid għax jien nidentifika ħafna mal-idea ta' arkitettura fil-kitba u nħoss li hemm dik il-kalibrazzjoni, però kien hemm diversi nies li qalu li fejn l-ispontanjetà li kellek 10 snin ilu. Le, ma nsibix hekk, infatti ma nafx hekk x'ngħidha dik li nara differenza, pereżempju. Tiegħek u dak il-Lemicci. Dak il-Lemicci dejjem għandi feeling ta' bniedem qed jirriċerka. Li hemm xi ħaġa li anke l-kliem għax I mean all right, forsi jiena l-Malti tiegħi mhux tajjeb biżżejjed biex nifhimhom. Imma meta inti tuża kelma li ma nifhimx, hemm għaqda bejna u l-kliem l-oħrajn li arkitettonika. Fimniex qed nipprova ngħid li tidħol fil-kuntest u alla jien ma nsibhom xejn. L-ewwel ħaġa ħafna żjed konkret mhux affarijiet astratti qed titkellem fuqhom, però fil-profondità hemm ċerta karattri qed nitkellmu fuq il-Mediterranea li inti forsi kien ktib ta' poeżija l-Algiers, okay? Mbagħad, però tista' tarfuha wkoll. I mean, għandek xi ħaġa bħal vers 11. Sorry, ma jiena jiġuni ġranet li lingwa ma tiġinix. Tiġri bl-Ingliż ukoll u bit-Taljan ukoll, jiġifieri lu fortunatament qiegħda bil-Malti. Forsi għax il-Malti ta' Norbert għandu sabiħ li affaxxinani. Imma qed nipprova ngħid hija li id-disċiplina li qed qiegħda reġa' fil-vers tal-11 li jien qatt ma provajt. Jiġifieri ukoll nara arkitettonika, nara ċerta disċiplina li qed nagħmlu. Għandha l-istess ħaġa, pereżempju hekk tajt belt, jien qatt ma naħseb taslima, is-sakralità qiegħda f'ċerta ħaġa li bini il-belt għandu xi ħaġa storika li kważi kull ġebla qed tkellmek fil-koordinazzjoni tagħha mal-ġebel l-oħra tal-bini. U jibqa' sabiħek hemm dik id-disciplina tas-struttura arkitettonika. Inti fehmx qed nipprova ngħid mhux ħaġa bħalaw li kera.
Le, jien naħseb li dal-element ta' sakralità jitkellem fih Benjamin ukoll fl-Arcades Project. Però inħossu koll li bħalma hemm dal-element sagru f'dak li huwa derivattiv mill-istorja, bl-istess mod l-esperjenza umana, jiġri li s-sakralità timbena bl-esperjenza storika. U għalhekk il-memwar ħafna drabi jibda minn avveniment fl-istorja ta' komunità li huwa ferita li għadha tnixxi. U ħafna drabi il-memwar ikun rispons emotiv għal mod kif aħna uritna dik il-ferita. Interessanti ħafna. Naqra waħda tal-aħħar qabel inżarmaw. Naqra waħda. Ħsib żgħir biex inkompli ma tal-spontanjetà. Issa ma nafx jekk taqbilx miegħi jew le, forsi huwa proċess li għadni wkoll qed niskoprih fil-kitba. Anka biex inkompli ma' Marija u ma' Bernard. L-ispontanjetà, l-impulsività, meta inti qed nipprova ninterpreta ftit id-diskussjoni li saret illejla fuq dan punt tal-inqas b'mod umli ħafna. Naħseb li meta inti tikteb jew meta wieħed jikteb din l-impulsività qiegħed jaqla jew ikun hemm din l-esplużjoni ġewwa fih. Qed jaqla kollox fuq il-karta u kollox huwa mxerred. U fil-każ tiegħek naħseb li bil-versa 11 inti semmejt li tagħti dinjità, imma wkoll inti terġa' tippakkja b'mod pulit dak li inti ktibt, ħalli l-qarrej jerġa' jiskopri din l-esplużjoni ta' impulsività fl-interpretazzjoni u l-esperjenza tiegħu naħseb. Għaliex anke ħafna drabi meta isaqsu lil xi kittieb jew poeta kif tikteb, naħseb hija mistoqsija diffiċli ħafna biex twieġeb. Għaliex poeżija hija b'mod instantanju, mod splussiv nispjega jiena li tqum ġrat li kemm il-darba tina ħafna fajni, naf li nqum kun rieqed nqum tikteb tisplodi fuq karta xi tlieta ta' filgħodu. Imma mbagħad l-għada jew xahar wara sena wara terġa' tipprova tifhem d-darba blenti forsi iktar analitika dak li tkun ktibt u forsi titlef kif sejjaħtilha inti dik lie of innocence ukoll. Ma nafx inti x'għaddi l-kumment. Grazzi. Jiena naħseb li ta' jindi jorbot ħafna mad-diskors illi qabad Bernard fuq l-intuizzjoni, illi jiena naħseb li l-poesija fija nfisha meta inti għandek intuizzjoni li qed tinbena biż-żmien, u fil-Malti għandna distinzjoni eċċezzjonali bejn żmien u bejn ħin. U għandek żmien li fih jiġi proċess li fih l-intuizzjoni qed tinbena sakemm ma tkunx tiflaħ l-estri tagħha iktar. Naħseb il-poezija hija riżultat ukoll ta' dak il-momentu li imbagħad f'daqqa waħda il-Palestinjani jgħidu l-intifada. Ma tiflaħx iktar. U naħseb ħafna drabi il-poezija hija waħda mid-definizzjonijiet tal-poezija, jiġifieri li inti għandek dak l-element ta' intifada, ta' ma niflaħx nissapporti iktar u rrid nartikola ruħi issa. Kif dak jorbot mal-endekasillabu? Naħseb li l-endekasillabu huwa forma ta' ordni, il-ħsieb ma jistax jibqa' hija distinzjoni li esploraw il-formalisti meta tkellmu dwar il-forma, r-relazzjoni bil-forma u l-kontenut, l-istruttura, kien hemm ħsieb sħiħ fuq għal mit-sena di kważi. Jiena fil-fema tiegħi huwa importanti li titqiegħed ordni, huwa importanti li titqiegħed ordni mhux b'kapriċċ, imma għaliex id-diskors illi id-dinjità fiha disinn nemmen fih. Li
id-dinjità mhijiex kaotika, dak li hu kaotiku huwa propju dak li Cassano jsejjaħlu homo currens, il-bniedem li huwa mkaxkar mill-ordni kapitalista, dak huwa element kaotiku. Naħseb li l-pożija meta tirritorna d-dinjità, tirritorna f'ċerta ordni, f'ċerta forma ta' solennità. Dik hija xi ħaġa li nemmen fiha ħafna. Naqraw waħda. Tista' tara. Alright, nieħdu aħħar domanda u mmorru nxorbu. Sorry, domanda żgħira, nispera hija domanda mhux kumment u waħfru li dak li nkun qed ngħid huwa relevanti forsi. Għaddejt minn esperjenza riċentement li fakritni ovvjament fil-kunċett anki tal-bliet. Għattajt perjodu kważi ta' xahar u nofs ġo Addis Ababa, kapitali tal-Etjopja. U hija belt kaotika ħafna, però min-naħa l-oħra ħallitni f'sitwazzjoni li ma nistax nikteb ħsieb. Hija belt li qabditni ċertu rabja. Nara n-nies, nara l-faqar, is-sens ta' skandlu tal-faqar. Domandi hija sempliċi, forsi qed nipprova nartikola aħjar. Kif tista' tinqata' mill-emozzjoni tiegħek tal-esperjenza li tkun għaddej fil-mument tal-belt u tikteb fuq il-madwar? Bla ma għaxalija nejtalija kienet impediment, ma stajċ jiena nikteb fuq il-belt, ma stajċ nikteb fuq in-nies. Stajt nikteb fuq kif jiena tinħossni f'din il-belt. Hemm xi teknika, hemm xi stat ta' kif tkun li tista' poġġik f'sens ta' aktar tranquillità li tikteb fuq il-belt. Iktar milli fuq l-esperjenza tal-individwu fil-belt. Ara, da jiftaħ front ieħor da diskors jettaba, però biex nagħlaq, jien naħseb li waħda mill-affarijiet l-iktar interessanti tal-poeżija Maltija fil-preżent hija illi l-poeżija qiegħda tmur f'kuntesti li huma ġodda għall-kitba bil-Malti ħafna drabi. Sewa? U qiegħda tipparteċipa fihom. Jiġi mhux sempliċement mort Addis Ababa u ktibt dwar Addis Ababa, ma ktibt poezija li tempatizza b'mod parteċipi illi hija preżenti f'dak il-kuntest. Però naħseb illi il-poezija lanqas kif taħdem fija il-ħaġa hija li ħafna ġbijat, ħafna emozzjonijiet jieħdu ħafna ħin biex isiru. Jieħdu ħafna ħin biex joqogħdu bħal speċi jiġifieri. Jgħaddi żmien u mbagħad ċerti ġbijat nerġa' niftakar fihom, pereżempju, ċerti xenarji nerġa' niftakar fihom. U nsib illi meta jgħaddi l-passaġġ ta' żmien jirnexxieli nirrifletti u nikteb b'mod ħafna iktar koerenti biex ngħidlek milli fuq l-esperjenza immedjata. Grazzi ħafna tal-li ġejtu. Se nistidnek taqra l-aħħar biċċa xogħol. Għalmenu nagħlqu bi ftit poeżija. Tara hawn biżedda. Għax fil-każ għandi l-mobile, nżommulek. Il-poeżija qabża fidla mhux. Mela ma preparajċ int. Dil-poezija jisimha Kara Deniz, tfisser il-Baħar l-Iswed. Dawn il-petali ilna l-inżajnijom. Il-lejla nirkbu fuqhom huma u jaqtfu fil-baħar skur ta' kikra kafe iswed. Ħarsu l-fuq lejn l-orizzont li tilef in-nas tal-lejl f'dil blokk appartamenti.
L-ilma sewdin ta' taħtna fih il-biża tal-jum li ċassalejna minn ġol bieraħ, tal-bajtar tal-isteppi u jqattar lajat ta' kelb minn qiegħ il-baħar l-iswed. L-ilma sewdin ta' taħtna fih ir-rima ta' żewġ petali ħarħru, dajfa ħafna, bħal ħoss li tagħmel ħuta qabel tiskot u tħejjer ruħha l-faħam tal-martirju. Għadfa fid-dlam, u qlubna jmissu s-sikta tat-tulipan li sponta mill-Persjana. La titniffisx ħanini, ċaqliqa biss u l-baħar skuri blana. Grazzi. Grazie Norbert. Li għantri il-mikrofon. L-għonet nirringrazzja ħafna lil Norbert li kien maħna naħseb xurteta ħafna li l-lejla kena din is-serata. Nirringrazzja ħafna daw l-avviżi tal-parroċċa nħobb ngħidilha. Lill-Albert li intervistaħ, lill-Kit li ħal-inizjattiva, lill-Kurt li kena recording bis-saħħa tiegħu, lill-Alvin għas-sound, lill-Dorjen għal-ritratti wkoll. Grazzi lilkom kollha tal-li ġejtu. Issa, ftit affarijiet dwar l-għaqda. Nhar it-tlieta għandna attività oħra li bażikament hija l-preżentazzjoni pubblika ta' proġett li konna qed naħdmu fuq li huwa nħarfu l-ħrejjef fej kollaborajna mal-Junior Salesiani u mat-Teatru Salesjan biex ma' dawn iż-żgħażagħ li ppreżentajnilhom dawn il-ħrejjef ħarġu bl-interpretazzjoni tagħhom u nhar it-tlieta se jippreżentawhom lura lilna wkoll se nkunu qegħdin asmu dan il-ktejjeb li jinkludi x-xogħlijiet tagħhom. U għaldaqstant inħeġġukom tattendu nhar it-tlieta ġewwa Teatru Salesjan hawnhekk taslim erġajna fis-7 ta' filgħaxija. Peress li matul il-ġimgħa parking mhux għasek problema ma ħsbulu xorta waħda. Eżatt, tajjeb taħsbu ftit qabel eżatt ħabba l-parking. Issa ftit affarijiet oħra, bla dubju nħeġġukom tissieħbu fl-għaqda sa dal-waqt ukoll joħroġ leħen il-Malti. Hawnhekk magħna għandna xi formolja sħubija, ġifieri min ikun irid wara jiġi u javviċinana. U fuq kollox nirringrazzjaw is-Surfside li l-lejla laqana hawnhekk, min irid nibqgħu nieħdu xi ħaġa flimkien tagħna biżżejjed fuq xiex naħseb u niddiskutu. Saħħiet, il-lejli tajjeb.